Bdiewa Ċin kellhom sfida ta' ħin u skareġġ biex iwasslu l-prodotti agrikoli tagħhom il-Pitkalija f'Taqali. Dan billi l-prodotti meta mill-għaliq jabbuhom fit-trakk jew il-van tagħhom ridu jinżlu bihom il-port tal-Imġarr u jaqbdu l-vapur għal Malta biex iwassluhom fil-Pitkalija. Il-bdiewa Ċin kienu jintasbu sa missijad bikrin ta' filgħodu barra l-bib tal-Pitkalija biex idaħħlu x-xogħol tagħhom. Kien għalhekk li l-Ministeru għall-Agrikoltura permezz tal-Malta Food Agency biddel din is-sistema li twaqqaf il-ħtieġa li jkunu l-bdiewa Ċin infushom li jwasslu l-ħxejjex tagħhom il-Pitkalija. Il-kap eżekuttiv tal-Malta Food Agency Brian Vella spjega li fix-Xewkija twaqqaf ċentru loġistiku fejn qabel l-aktar jumejn tal-ġimgħa biżla l-Pitkalija l-bdiewa Ċin jieħdu l-prodotti tagħhom li mbagħad jitwasslu b'xejn Taqali. Fl-aħħar mill-aħħar, bil-fatti mhux nitkellmu biss li rridu ngħinu lill-bidwi u nitkellmu kliem sabiħ fuq il-bidwi, imma qegħdin nagħtu inizjattiva li hija inizjattiva oħra minn diversi inizjattivi li aħna inħabbru matul iż-żmien, matul is-snin hawnhekk ġewwa l-Pitkalija biex naraw li l-bdiewa fl-aħħar mill-aħħar intuhom l-għajnuna li verament ta' bilħaq jixraqilhom mhux hekk. Il-Ministru Anton Refalo spjega li l-prodotti agrikoli li se jiġu trasportati minn Għawdex direttament lejn il-Pitkalija jiġu rreġistrati u jitqasmu lill-aġenti tal-beħ skont id-direzzjoni tal-bdiewa, żejt li se jiġu stampati wkoll tikketti fuq barra ta' kull prodott biex jiżguraw traċċabilità. Il-Ministru Refalo qal li dan is-servizzu maħsub biex inaqqas l-ispejjeż għall bdiewa Ċin, speċjalment dawk marbutin mat-trasport bħal fjuwel u spiża tal-vapur, qal li din ukoll inizjattiva favur l-ambjent għax se jonqsu drastikament it-trakkiet li jivvjaġġaw bejn Għawdex u l-Pitkalija.